U għaltlu, Mr. Katkuti, congratulations. Għaltlu, għandek baby boy. Alla salla għandek emet il-mosta kolla li għanna baby, għaltlu li għandek 2. U ħassu ħazin mis-siri, kon zaħirina kont bullit ħafna, għaddejt mill-periodu ta' mqarbezza kbira, and inħoss vera meta mur il-missjoni jisni qed ninduq biċċa mill-ġenna. Għax il-ferħ li tħoss, again, etnejda mux bħala klixe, etnejda bl-akbar onesta, bħala Joseph, inkellem il-Melini isek oħti. Sissa għandi żewġ mostri sbieħ inkredibli nħobbhom daqs daw lajnejja u nerġa' nagħmel l-appell biex adottaw il-klip, tixtrux klip, adottaw il-klip. Alright, jien għandi żewġ tfal id-dar, nixtieq li kolli tarbija, nixtieq li kolli tifel jew tifla tiegħi li nara dak il-Joseph Zaħir jew dik it-tifla Zaħira li għandha naqra mill-imqarbezza tiegħi. Qedlu from next week you are going to university. U dak nanna. Tibki u dak tifel. Joseph Katkuti, il-mistieden li jmiss fuq Kellimni. Min nhar it-tnejn li ġej, segwi mit-8.